Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi aċċetta li jiddibatti f'disset għax kieku rrifjuta kien ikompli jidher ikraħ. Iżda l-wirja tiegħu f'disset spikkat għalkemm kien aġitat u storbjuż. F'ħafna ħinijiet der jinterrompi biex jinstemaw biss. Ekk joġobkom. Mu vera xejn. Kwarta miljon. Taf inti l-fidi ta' Ekk joġobkom. Totox kemm. Ejja nistanaw daġġej diskussjoni ekk joġobkom. Fuq kollox il-programm spiċċa kif beda, bl-eks Ministru Jason Azzopardi jirrifjuta li jerfa' responsabilta politika anke jekk kien l-Awditur Ġenerali li tkellem dwar dan. F'paġna 12 ta' rapport tiegħu, l-awditur jgħid li fil-każ tal-Art tal-Lavembraw il-Ministru għandu jerfa' responsabbiltà għal dik li sejjaħ bħala miżinterpretazzjoni kbira tal-valur tal-art. Għax dak li kien jiswa l-miljuni kien stmat ftit mijiet ta' eluf ta' euro. Iżda, Azzopardi baqa' jinsisti li jagħmel tajjeb. Jien buċċi minn qudiem ma jagħmel dmiri. Għal Jason Azzopardi li baqa' jiġħad li wieħed kompromess lil Zaren Vassallo, f'dan il-każ kien hemm biss żbalji amministrattivi. L-awditur jilmenta wkoll fir-rapport tiegħu minn nuqqas ta' informazzjoni fil-fastima li saret fuq il-bażi Żbalji amministrattivi, l-għaġla li saru l-affarijiet. Però Jason Azzopardi der skomdu l-iktar meta mistoqsi dwar il-kwart ta' miljun ta' euro li Zaren Vassallo għadda lil Partit Nazzjonalista wara dan id-deal. Għotja deskritta bħala self li kienet fl-aħbarijiet sa mill-2013. Biex jaħrab Azzopardi qal li ma kienx jaf biha. Ejdinna l-kwarta miljon li ta'kom Zaren xar wara. Xeħsibtuna. l-kwarta miljon li ta'kom Zaren, jena għadi l-ġimali għaddit meta ħarġet, għas biskont nabbija. Dan is-self qed iqajjem iktar domandi għaliex fl-aħħar ġimgħat kien hemm konfużjoni u verżjonijiet differenti mill-Partit Nazzjonalista dwar jekk fil-verità tħallas xi jew le. Nixtieq nkun naf meta tħallsu ta' Għax nieħu passi. Vassallo. Reno, nixtieq ħana millek mistoqsija li għamilek dottor Azzopardi ma weġibtux. Issa dina meta tħallsu ma Le nixtieq nkun naf meta tħallsu għax aħna smajna li tħallsu fawissu. U Alla jbirek fl-ewwel ta' Settembru li l-kontrattur tal-billboards 15,000 ma kellhomx biex iħallsuh u ħadhom il-qorti. Imma 250,000 li l-Vassallo jridu jbellawilna illi kellhom biex iħallsuh u ma jdaħħu. Il-gvern